Fis-sena 2012, 9% tal-persuni f'Malta kienu jgħixu fi djar nieqsa minn kumditajiet essenzjali. Ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li 23% ta' tfal taħt 18-il sena kienu f'riskju ta' faqar. Kważi 73% minn dawn in-nies kienu jgħixu fi djar fejn ħadd ma kien jaħdem. Fost it-tfal fi djar nieqsa mill-kumditajiet essenzjali, 27% kienu jgħixu ma' 5 persuni jew aktar, filwaqt li 49% kienu jgħixu ma' ġenitur wieħed. Min-naħa l-oħra dawk li kellhom 65 sena jew iktar u kienu f'riskju ta' faqar ammontaw għal 17%. Minn dawn 71% kienu s-sidin ta' djarhom stess. Kważi 17% ta' tfal kienu jgħixu fi djar li fihom ma kienx hemm biżżejjed flus għal ikla laħam, tiġiġ, ħut jew ikla veġetarjana kuljum. 9% tal-anzjani tal-fuq minn 65 sena kienu fl-istess sitwazzjoni. Fl-2012, 12% tal-minorenni u 6% tal-anzjani kienu jgħixu fi djar meqjusa nieqsa mill-essenzjal b'mod gravi. 30% ta' tfal u 22% tal-anzjani kienu f'riskju ta' povertà jew esklużjoni soċjali.